Sfond ta' għana tipika Maltija, jew ta' daq, jew spiritu pront u ta' tzambit tajba. Dan waqt il-festa ta' għana li qed issir fi-ġnien San Girgor fiż-Żejtun. Fil-fatt waqt il-festival laqda Zowin Zejtun Organization Empowering You tellet kompetizzjoni tal-inbit. Joslyn Saliba mill-istess saqda spjegat l-għana fest servit bħala vetrina għall-inbit Malti. Bħala da Zowi, kull sena ntallaw soltu l-attività lejla l-eroj. U dis-sena li sena għandna l-għana festa hawnhekk iddeċidejna li ndaħlu dil-kompetizzjoni tal-inbit l-attività lejla l-eroj li s-soltu issir fiha l-kompetizzjoni tal-inbit ħanamluha minnija f'dil-attività sewwa. Allura kompetizzjoni tal-inbit infusa qiegħda biex nuru t-tjubija tal-inbit u wkoll nuru l-ħiliet tal-Maltin li oġobhom juru l-kapaċità tagħhom f'dil-attività. Il-ġurija mbagħad kellha tagħżel fost l-aqwa mbejjed u tiġġudika skont il-kwalità u t-tjubija biex wara l-verdett jingħata premju skont l-inbit li l-aktar ikun niżel tajjeb magħhom. Intant x'in konna fl-Għana Fest ma naqas milli nifqu ftit nisimgħu għana spiritu pront. Qabditna kurżità dwar x'jagħmel l-għana Maltija speċjali minn dawk barranin. Ir-risposta tajilna l-Annej Wally Giller tal-Isla. X'missieri kien janni, imma mbagħad mhux jgħallimulek il-mulej ta' Gdon. Darba kien wieħed għalli għandi ġiġ delizzju. Wieħed tal-kaċċa u wieħed tal-għana. Għettu dil-ħajja li qed ngħixu. Kulħadd għandu l-opinjon. Għettu tal-kaċċa u delizzju imma tal-għana u għadon.